Uħti ma kellix ħajja faċli. Kienet vittma ta' ħafna affarijiet, iżda minkejja dana xorta waħda baqgħet tipprova timxi l qudiem f'ħajjitha. Kien dan il-mod li bih uħt Charlotte Zammit NG selmet il-memorja ta' uħta li sfat maqtula mis-sieħeb tagħha f'każ li seħħ is-sibt wara nofsinhar f'Ħażabbar u li qed ikun investigat mill-pulizija bħala l-ewwel omiċidju li seħħ din is-sena. F'post fuq il-medja soċjali, Angie sostniet li uħta dejjem ħalset il-kontijiet sa fl-aħħar kienet qabdet it-triq it-tajba u kienet lesta tibda tgħix ħajja ġdida. Iżda ma rnexxilix. Komplet issostni li uħta kien jistħoq ilha il-paċi, il-kuntentizza u ħajja ħielsa mitbatija u l-uġieħ li ġarbet matul ħajjitha. Charlotte Zammit li kellha 44 sena u li kienet minħalta Rxien sfat vittma ta' każ ta' omiċidju li seħħ fi triq Corrado Ħażabbar propju fjum il-festa ta' Santa Marija. Il-pulizija minnu fih marru fil-post wara li rċevew rapporti li jinstemaw tiri ta' arma tan-nar. Malli waslu fil-post huma sabu l-vittma mejta fil-kamra tas-sodda tar-residenza. Fis-stqarrija s-sibt, il-pulizija konfermaw li hija inqatlet b'tiri ta' arma tan-nar u li fl-istess residenza huma sabu wkoll raġel ta' 42 sena li ġie arrestat. Aktar tard il-pulizija konfermat li r-raġel kien propju is-sieħeb tal-vittma. L-allegat aggressur huwa Roderick Azzopardi, residenti Ħażabbar. Fuq il-post marru wkoll uffiċjali tal-forensika flimkien mal-iskwadra ta' investigaturi sabiex jibdew jiġbru l-evidenza u jistabbilixxu il-fatti kollha dwar dak li seħħ ġewwa r-residenza. Intant fil-passat kien hemm rapporti ta' disgwit bejn il-koppja. B'wieħed minn dawn ir-rapporti imur lura għall-2016 meta r-raġel kien ġie arrestat u mressaq il-qorti fuq każ ta' vjolenza domestika. Fl-2017 kien instab ħati u jingħata sentenza ta' sena priġunerija. Fl-istess sena kien hemm rapporti ieħor relatat ma' insulti. F'dan il-każ ir-raġel reġa' tressaq il-qorti iżda ma jinstabx ħati u ġie liberat mill-akkużi miġjuba kontrih. Issa il-pulizija qed tinvestiga ċ-ċirkostanzi kollha tal-każ fosthom x'wassal għall-isparatura li ħasdet il-ħajja ta' din il-mara. Brabta ma' dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mill-maġistrat Monika Borġgalja. Roderick Azzopardi mistenni jitressaq il-qorti it-tnejn filgħodu.